Ir-Reġjun tal-Lvant se jkun ir-Reġjun Kulturali għas-sena 2024 u għal din l-okkażjoni mistennija jittellaw diversi attivitajiet relatati matul is-sena kollha. Dawn l-attivitajiet se jkunu qed isiru b'ħidma konġunta bejn il-Kunsill Reġjonali tal-Lvant mal-Kunsilli Lokali. Il-lokalitajiet li jaqgħu fih dan ir-Reġjun tal-Lvant jinkludu l-Birkirkara, Pembroke, is-Swieqi tal-Pjetà, il-Gargur, Ħallija, l-Imsida ta' Xbiex, San Ġiljan ta' Sliema, l-Iklin u l-Gżira. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alessin Zerafa-Ċivelli. Tali għajnuna wkoll fuq l-istess linja ta' ħsieb politiku kif indikat mill-Prim Ministru Robert Abela fit-tmiem il-ġimgħa waqt li żar il-festi fil-Birgu u Ħal Safi. Waqt li firmar ta' dan it-titlu prestiġjuż ġie spjegat li f'dan il-programm kulturali se jkunu onorati l-eru u tradizzjonijiet storiċi filwaqt li jiġi ċelebrat il-wirdi divers li jifforma l-pedament tal-pajjiż. Se tkun enfasizzata wkoll id-diversità bejn il-ġenerazzjonijiet u l-kulturi. Intqal ukoll ir-Reġjun tal-Lvant se jkun it-tieni reġjun li ġie f'dan il-kalendarju kulturali e kif din is-sena dak it-titlu qiegħed f'idejn ir-Reġjun tan-Nofsinhar. B'kollox din is-sena biss ittellaw 14 l-attività kulturali u maħsub li se jittellaw 9 attivitajiet oħrajn fix-xhur li fadal minn din is-sena. Is-Segretarju Permanenti Joyce Dimek li kienet preżenti għal dan l-iffirmar spjegat kif permezz tal-iskema tar-Reġjuni Kulturali qed jiġu implementati partijiet sostanzjali tal-istrateġiji kulturali tas-sitt reġjuni li ġew imnedija f'Diċembru li għadda. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kunsill Reġjonali tal-Lvant Anthony Kirkhope tenna li t-titlu tar-Reġjun Kulturali se jiservi bħala pjattaforma li juri l-identità unika tar-Reġjun tal-Lvant u qal li jinsabu impenjati biex ikomplu jiġu implementati inizjattivi dejjema bl-involviment attiv tal-komunità. Il-Ministru Owen Bonnici sostna li dan fih innifsu u investiment mhux biss f'aktar attivitajiet kulturali fid-diversi toroq u rħula, imma fl-aħħar mill-aħħar l-artisti infushom li tant għandhom talent. Aħna nemmnu li l-aqwa mod ta' kif twassal il-kultura huwa billi tressaqa kemm jista' jkun qrib in-nies fit-toroq u fil-pjazzett ta' diversi bliet u rħula u għalhekk qegħdin immexxu l-qoddim dal-proġett fejn kull sena reġjun ikollu t-titlu tar-Reġjun Kulturali ta' dik is-sena. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari Zerafa-Ċivelli irrimarkat li d-Diviżjoni tal-Gvern Lokali allokat €250,000 lir-Reġjun il-Lvant għal dan il-għan u l-inizjattivi kulturali li ġew organizzati si jgħinu fl-apprezzament lejn il-kultura Maltija u l-preservazzjoni għal ġenerazzjonijiet futuri. L-għana ewlieni li jiġi iċċelebrat Reġjun Kulturali huwa sabiex inkomplu nippromovu l-kultura u l-wirt nazzjonali li għandna fil-qalba tal-lokalitajiet tagħna. Is-sena 2024 se jkun qed jonorana r-Reġjun il-Lvant dan it-titlu prestiġjuż ta' Reġjun Kulturali.